Halleluja! Nilqaw l-udjenza tal-YouTube, nilqawkom magħna. Halleluja! Ħanibda għaddi kif informajt il-kongregazzjoni hawnhekk li dak kollu li ħanejt huwa għalik. Għalik, kulħadd jgħid dak il-pastor ħajpritka huwa għalija. Dak il-pastor ħajpritka u għal dawk kollu qed isegwu fuq YouTube. Ejbe! U kulħadd jgħid, pastor, dak li ħad ipritka huwa għalik. Amen. Mhux ovvja ma ħana minn dak l-insess insajru x'tagħmel, mhux inti stess tikol minnu. Sewwa meta l-mara tiegħi jissajja ġalmen għalkemm mhux dejjem. Imma tikol għax kultant issajra affarijiet li mhux tajbin għaliha miskina. Eżatt, vera. Lejna qatt ma sajjar, tista' nsajlek bajtu tal-żid. Sewwa ħalli ma tistax tgħid li qatt ma sajjar xi ħaġa. Imma anke meta nipprova sajjar tgħid li sajjar xi għax taħraq kollox. It-tort tagħha ma sajjar. Għax I believe in fire. Halleluja. Okay, mela, halleluja. Poġġu bil-qedejja, poġġu bil-qedejja. Vera, ta' meta nkuħana meċa, tgħidli, mulle ma ħadaqra kollox, taħraq kollox. Għaxina, jena nobdi, mux hekk tgħid, suppost nobdi. Mela l-lum aħwa morru fi ktib tal-Lut kapitlu 13 imma ħad kompli nitkellem fuq l-unur imma d-darba hija l-ewwel messaġġ li għamilt fuq l-unur issa. Dan huwa is-sitt messaġġ fuq l-unur jew is-seba' messaġġ imma messaġġ ħajkun it-tieni messaġġ fuq speċifikament l-unur fil-familja. L-unur fil-familja. Jekk alla jrid niddependi issa xi tin il-mulej jekk dan il-weekend jinkomplix nitkellem fuq l-unur. Pero, jekk għal rejt il-ġimgħa dieħla l-erba' nitkellem fuq l-unur. Għal dawk li intom immissjajtu l-messaġġi l-oħra fuq l-unur, morru warawhom kollha. Għabad l-iskritturi, studjom sew. Halleluja. Mela, kulħadd jgħid jiena parti minn saltna. Is-saltna li jien fiha hija teokrazija u mhux demokrazija. Amen, is-saltna tal-Alla hija teokrazija. Itkellimna x'inhu unur, x'inhija unur. X'inhi unur? Tiftakru xi tfisser unur? Kemm x'ħadd minnkom jgħidli xi tfisser unur, malaj. Li żomm fi stima għolja, jew turi stima għolja lejn. Jew tirrispetta, turi rispett. Hija simili ħafna għal kelma rispett li tonora. Imma il-kelma unur l-iktar frażi li nħobb ngħid li hija x'inhi? Le tagħti ġieħ ovvjament. Imma li tagħti valur għoli. Li tagħti valur għoli. Meta tgħid jiena nonora, nonora lil Alla l-ewwel qabel kollox. Amen? Sewwa m'hemm ħadd iktar għandu valur iktar għola minn Alla żgur. Amen, u meta ngħidu Alla aħna ngħidu Alla l-Missier l-Iben Spiritu Santu. Infatti laqas ngħid Alla l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Alla l-Missier l-Iben Spiritu Santu. Għax wan. Ma bżomm anyway. 3 in 1. Allura dak huwa l-ola unur. U f'kollox jittati l-ola unur l-Alla. It-tieni tittonora il-bniedem. L-Iskrittura tgħidlek tittonoraw il-bnedmin kollha. Kollha tittonora il-bnedmin kollha. Pero l-lum tkellimna kif tonora, anka semmejna l-weekend li għadda u ta' qabel, kif aħna Kristu jikmandana, kulħadd jgħidha Kristu jikmandani, li nonora, li nistalla. Kristu jikmandani li nonora l-profeti, l-apostli, l-evangelisti, il-pastors, l-allima, il-deacons, l-elders, il-mexxejja kollha fis-salda, tittonorhom. Dak huwa kmand. Però min iktar huwa kmand. Mela rajna Mark 6 vers 4 fejn Ġesu qal l-ebda profeta ma huwa mingħajr unur mela kull messaġġier. F'Mattew kapitlu 10 vers 41 sa 43 tgħidlek li min jilqa' għaddej
Min jonoraħ dak il-qaddej jieħu il-premju ta' qaddej. Min jilqawet minn daw l-iċkejknin jieħu l-premju li jiġi attaċċjat ma' dak l-iċkejknin. Min jilqawet profeta jieħu premju ta' dak il-profeta. Min jilqa pastor. Mela ġifieri tilqa kif tilqa? Jekk jaqa' tilqa. Le ġifieri tonoraħ. You honor, you show respect. U jekk inti ma tonorax lil min tkun qed tweġġa'. Kulħadd jgħidha? Jekk inti ma tonorax lil min tkun qed tweġġa'. Jekk inti ma tonorax il-bniedem tal-relevanti joġbokx, jekk tiffansjah jew ma tiffansjajiex, jekk inti ma tonorax il-bniedem tal-qaddej tal-dak li jsejjaħ Ibn Alla. Jekk inti ma tonorax lil min qed tweġġa'. Ma tallimtu xejn. Lilek! Lilek u jatweġġa. Mux l-Alla dejjem. Ftakar, il-Bibja tgħidlek kull meta nidimmu dejjem tidneb kontra Alla. Però mhux dejjem tidneb kontra l-bniedem. L-Iskrittura tgħidlek kull meta tidneb inti dejjem tidneb kontra Alla, dejjem. Mela da m'hemmx nagħmel fejn nagħmel ħażin dejjem kontra Alla. Imma hemm affarijiet hemm dnub ġieli ngħidilkom kemm il-darba tilkom di tiftakar meta jien naf xi darba żlaqt fix-xara u inti xi xawar u inti dajt xi waħda kontra Alla. Lili essax ma weġġajtniex inti dak il-ħin l-Alla biss weġġajt. Sewwa? Imma, hemm dnubiet li inti apparti li dejjem tweġġa' lil Alla, meta inti jinnaf għandek l-anżita kontra ħuk, jew inti tajjar il-ħuk, jew inti tfesfes il-valenu kontra ħuk jew kontra oħtok, inti mhux biss l-Alla qed tweġġa' l-ħuk. Però issa meta jiġi wkoll għall-unur u issa rrendi kont li issa kulħadd irid jagħti quddiem Alla, inti wkoll tweġġa' lilek innifsek. Hello! Inti tweġġa' lilek nifsek. Inti għaw xi ħadd xi darba ra lil inti għaw xi ħadd minnkom rajtu lil xi ħadd jixrob il-valen u weġġa' lilek. That's right. Mela meta inti qed tixrob il-valenu, jew tobżaq il-valenu, tippretenti xi ħadd oħra jweġġa' inti stess il-valenu u lilek innifsek qed tagħtih. Qed tifhmu? Mela meta jiena nidneb kontra hija, nidreb kontra oħti u għedtilkom ukoll ħafna u min jisejħ Kristjan ta' Parsi, sewwa x'inti tarawhom il-Kristjan tarawhom il-frott. Sewwa. Mhux tal-li jagħmlu il-valenu ma jagħmlu ħanka fuq Facebook ħalli żgur tarawhom id-dinja ħalli mbagħad iġibu skandlu biex imbagħad Kristu meta jaslu quddiem jgħidulhom lilek ma nafekx lilek għax inti tagħmel il-ħażen. Anyway. Mela meta inti ma tonorax, mhux biss l-Alla qed tweġġa' lil ħuk, lil oħtok, imma dak ovvjament għax inti qed tagħmlu apposta biex tweġġa' l-ħuk jew l-oħtok, imma tweġġa' lilek. Inti tista' tisħad il-ħadd ieħor u inti tirċievi barka fil-flok. Tista' int tkun taxkila għal ħadd ieħor u lilek l-affarijiet jiġuk tajba. Amen. Ma tistax inti tagħmel id-deni lil ħadd ieħor u x'inhu. U inti lilek ħadd irċievi barka. Mela inti, Ġesu jagħmilha ċara. Fis-salt, ara fid-dinja mhux fis-salt, għax mhux għall-Kristjani biss. Inti tittonora anke għal min ma jaqbilx miegħek. Tittonora lill-atiju, tittonora lil min għandu twemmin differenti. Issa meta nitkellmu fuq twemmin għandek kull dritt u nitkellmu fuq ċertu twemmin. Imma anke meta imma once li inti tibda tagħmel il-deni jew tweġġa' lil ħuk jew l-oħtok, sewwa inti apparti li inti minn qed tagħmel żball, inti qed tagħmel dnub quddiem Alla taf. Qed tagħmel dnub quddiem Alla, ħadd mur quddiem Alla bieħlek id-dnub. Qed tagħmel ħadd no isma'ni ħanejkom aħwa. Jekk inti tiġi li tirremetti miegħi, forsi li tweġġena dak il-ħin imma għadda ma jekk inti tmur tirremetti mad-dinja ejli kif ħajgħaddi dak it-tirremettar. Qed tifhmu? Allora għodu attenti, għax inti tista' tkun qed tpoġġi lek innifsek fil-periklu tal-infern. It's too quiet in this church today. Amen. Mela Alla ma qalekx onora lil min ma min taqbel biss, għallek tittonora lil kulħadd. Mela ħanejlek storja li uħti ġiet tgħidli llum, waħda oħt. Mela, il-bira ntqajt ma' persuna partikolari u dil-persuna, this person, naf minni dil-persuna u sfortunatament xerded il-valenu u
kontent għajt ma' din il-persuna, mux ħajdakom il-kux femminili u maskili dil-persuna, sawa u ma' dil-persuna għajt darba, għajt darbtej, u ma' wasalna imkien. Dil-persuna għajt għajt maħħa l-bira, u dil-persuna reġet għajt li biex neġaw nintaqaw ħan nitkellmu. U għattela mux iġa tkellimna, ħadna kafe, ħadna t-nej, kawżeġ kafejetajiet, għattifmu. Issa, din l-oħt għajt li għajt ma' din il-persuna. U din l-oħt għadda kem ġeja mill-Kanada, uġ vera. Għajt li u din il-persuna, din tejt li ma' l-ewel kontra tijak. Tela welcome to Malta. Umbat, għalix ġejt imkaċċija minnem, għalix ġek il-persona ġejt imkaċċija minnem, għalix ġek il-persona ġejt imkaċċija u minna. Inti mux vera tittiranġa l-affarijiet, inti trid ħammeġ u txerret il-valenu li minna li qed tweġġa li bieħ, imma int qed jivvalena li l-ekku laqqas id-dinduna. Of all the people in Malta against Pastor Gordon, mort titkellem. Wow, kabin importanti, praise the Lord. Grazzi, Ġesu. Muġek għalinna consider it all joy. Ħan ifraħna. Yeah, hallelujah. Għax għala firħu. Mix vera jo. Meta tinta għamma ġaħġ ġdid. Mintix kapaċi jitkellem fuq ġaħġ, sabiħa, emżon tivvalena l-parżuna partikolari biex inti tagħmel ġaħġa tajba, li ma tajba xej. Pero once again, min jamlu hekk, ħalluhom, ta' jamlu hekk. Ħalluhom. L-importanti li ma tipparteċipaw xin. La tagħmluhom like, la tagħmluhom dislike, la tuqgħod tgħidulhom tagħmel xejn. Ħallihom. Ħalluhom. Amen. Fil-ktib ta' kif wasalt hemmhekk, x'għandu x'jaqsam mad-dar. Għandha x'jaqsam mad-dar talla, għandha x'jaqsam mad-dar tagħna bħala il-missier u l-om u tfal flimkien. Morru fil-ktib tal-Lut kapitlu 13. Taf l-iskrittura f'diversi postijiet, għandek l-ewwel Korintin kapitlu 5, għandek Titu kapitlu 3, għandek Romani kapitlu 11, għandek Matteo kapitlu 18, tgħidlek li ma jkollok xejn taqsam ma' min iġib il-firda fil-ġisem ta' Kristu. U ħafna minnkom tagħmilhom like. U ħafna minnkom tagħmluhom brother tagħmel xek. Tullejt qalbi, meta la wasal li dak il-brother jew dik is-sisser biex tagħmel hekk. Anti taħseb li l-ewwel darba inti tkun tgħidu tagħmel xejn. Dak issa l-valenu sallu parti minn demmu jew minn demma. Kapiġ aħwa. Ftakar, xi darba jrid jqudiem Alla dak il-bint. Tħassarhom u tlob għalihom. Halleluja. Mela, 13 ta' Lut isimgħuha sew aħwa. Thank you, Lord. Vers 4 simgħu di. Ħalli jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fl-unur, fil-ġieħ minn kulħadd u s-sodda ta' żwieġ bla tinġis. Għax Alla għad jagħmel ħaq miż-żinja u mill-adulteri. Alla hawnhekk f'din il-vers speċifikament għax da fil-Lut kapitlu 13 hemm punti li Pawlu qed jindirizza. Di fuq iż-żwieġ. Di żwieġ ovvjament bejn mara u raġel biss fis-salta tal-Alla jeżistu. Jiġifieri kif inti Alla tgħidlek mhux is-sodda biss, ġifieri il-mara tiegħek mhux tonora meta tasal is-sodda biss jiġifieri. Jew ir-raġel tiegħek tonora għax issa wasal il-ħin tas-sodda. Jiġifieri iż-żwieġ għandu jkun miżmum b'mod li jġib unur lill-Alla. Iġib unur lill-Alla. Li kieku ngħidilkom l-istejja li nisma' jien mhux mid-dinja da. Min nies li jiġu jew kienu jiġu River of Love. Ngħidilkom they beat any horror movie that you've ever seen. Bej kopji. Kabba minnkom tiddu revival? Mhux għal-esseda?
Għax jekk jitfannar tiegħu Alla issa joqtol il-maġġoranza tal-Knisja tiegħu. Riċent il-ġimgħa l-oħra saqsini brother, għalli pastor, għalli m'għaliex taħseb il-glorja tal-Alla mhix daqshekk b'saħħitha bħalma kienet fl-Atti tal-Apostli. Mhux ħanejdlek li naf ir-risposta 100% imma għandek ħiel. Ftakar fl-Atti tal-Apostli il-glorja tant kienet qawwija li xi ħadd li kien għamel li xi ħadd li gideb lill-Apostlu l-Alla u lill-Apostlu l-Knisja waqa' u miet f'ħakkatajn. Għaskallu ċans jgħid amen, tal-amen. Ejja nagħtu, ejja npoġġu scenarju, ejja nagħmlu mod dik il-glorja kif manifesta f'River of Love, kemm inkom tibqgħu ħajjin. Ikun hawn mass funeral ġo Malta. Tgħidli għalfejn titkellem hekk. Għax il-poplu tal-Alla għadu mhux lest. Għadu mhux lest. U ħafna jiġu l-Knisja imma ma jmorrux mal-mulej. Kieku vera tqatta ħin mal-mulej, ċertu affarijiet inti qatt ma tagħmilhom, ċertu affarijiet inti qatt ma tgħidhom, ċertu affarijiet la fil-privat ma jsiru, la fil-pubbliku, la fil-Facebook, la fuq it-Twitter, kieku vera tqatta ħin mal-mulej, ara ma tmux tiġi tgħidli li l-mulej għallek biex tagħmel hekk. Għax ngħidlek inti qatt ma ntqajt miegħu. Żgur. Għax Alla la jrid ikisser knejjes u laqqas irid ikisser familji. Ma tgħidlek familji tal-Alla. Laqqas għad-dinja ta' ma jrid ikisser imma id-demonju tal-Alla żgur li le. Qed tifhmu aħwa? Are you okay, guys? Alla tgħid żommu iż-żwieġ tagħkom f'unur. Meta inti għandek koppji li fid-dinja u fil-Knisja, f'River of Love di ma smajtix, imma smajta fi knisja oħra. Meta qed jagħmlu exchange of partners. Mela. And they're called Christians too. Mux laqwa l-mħabba pastor. Jek jibidlu il-partners, jissejħu Kristjanu jmorru Knisja. Meta inti għandek koppji Kristjani. Ara ħalli dak kollu ħanejtu wa kollu għalikom. Jekk ma joċ għalik immedjat ħajkun jott għal xi ħadd ta' madwarek. Għandek koppji Kristjani li biex jitqanqlu sessualment jaraw il-pornografija fl-imkien. Kristjani. Żommu iż-żwieġ tagħkom f'unur. Fġieħ. Smajtuhom daw li sejjer daw. Daw nies jagħmluhom daw l-affarijiet li jmorru l-knejjes ta' ħalli ninkludi Knisja Kattolika inkluż. Imma jsiru fil-knejjes evangeliċi. F'din nirringrazzja Alla qatt ma smajt. Però għax ħan iċċessek xi ħadd jiġi jgħidli pastor kont qed tgħid għalija. Jekk qed ngħid għalik, indem qalbi ta'. Għax inti mhux sar li sejjer l-infern, inti diġà qiegħed fl-infern. Koppji li jarawk fl-imkien il-pornografija, il-mara u raġel. Issa ġiġa ħażin li tara pornografija jekk inti x'mara jew raġel, aħseb tarawhom fl-imkien u mbagħad tiġi l-fellowship. Ħanfakkarkom fi skrittura tal-biża trid. Mingħajr dusija ħadd ma ħajraw iċ-ċalla ta'. U ħalli ngħid xi ħaġa wkoll li qed talħad filgħodu. Il-kelma qdusija mhux għax ma tagħmilx sess ta' barra miż-żwieġ jew għax ma taqlibx il-mara jew ma tarax pornografija tagħmlux dak għax dak żgur jiggarantilek post fl-infern. U jekk xi darba waqgħid umma l-ewwel windem u murħu ħasla taħt ix-xawwa ta' dak id-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu. Imma daw l-affarijiet il-Knisja qed ikisruha. Aħna suppost lejra tad-dinja ta'. Aħna suppost ħares il-Knisja lej Knisja d-dinja u tgħid x'għandkom intom għax nixtieqha.
Anzi, għandi bżonna. Mhux ħafna fil-problemi li naraw fid-dinja. Hemm drabi li l-Knisja tagħmel għar. Morru din l-iskrittura wkoll tgħidha da. Għandek fl-ewwel Korinti kapitlu 5 fejn semmejtlek fejn Alla jgħidlek anka aħwa li jġibu l-firda keċċhom il-barra tgħidlek. U ħanamel punt ukoll, ħanamel spunt. Għal dawk li intom taħsbu li jiena naqbad nkeċċi nies il-barra ma nagħmelix ta'. Meta xi ħadd ġie mkeċċi minn barra, dejjem ġie mkeċċi l-barra għalkemm mhux ħafna drabi ma ġieli ġrat, bil-kunsens tal-mexxejja li jkunu qed imexxu dakinhar. Jiġifieri llum il-ġurnata għandna djakni u l-pastors. Jiġifieri qatt ma Gordon qal just jinnaf qabżitlu washer u qabad ixħatu kaċċieħ u ħadd ma le ikun hemm grupp ta' nies irresponsabbli, il-leaders li jkunu jafu li din il-persuna ħad iġi mkeċċija. U jkun hemm serji, jkun hemm riżultati u affarijiet serjissimi. Serjissimi. Hello people, are you okay? Amen. Anyway, dat ngħidu għax fl-ewwel Korinti kapitlu 5 Pawlu jċanfa lill-Knisja, mhux lid-dinja, lill-Knisja. Li qed jgħidu li hom ħewt fil-Knisja qed jagħmlu għar milli tagħmel id-dinja. Jimporta ngħid xi ħaġa. Meta taraw partiti politiċi jiġġieldu, titkażax tal-Knisja tagħmel għar minnhom. Knisja jagħmlu għar minnhom. Dawk mhux qed għatejli għaliex qed jagħmlu għar. Għax aħna suppost il-Knisja, aħna suppost nafu iktar. Aħna suppost nafu aħjar. Dak li naraw fil-partiti seħ. L-istorja ta' Malta nafuha. Sewwa. Il-Knisja tagħmel għar. Il-dississa tila mill-Kanada. Tada fil-Kanada daw la fet inti għajd magħhom. Għark li le. Silent night, holy night. Yes. All is calm, all is bright. Tafx miskommettejdu kull wieħed minnkom? Give it to me, Pastor. I need to hear it the way it is. Let me tell you something. Can I give you a revelation? Kemm minnkom temnu u nemmen 100%, ġifi ma sawx ngħidu li aħna Kristjani ma nimxux fl-imħabba. Bil-fors jridu nimxu fl-imħabba. Bil-fors. Pero funny enough, it is not love that sets you free, the truth. Nemmen ħafna fl-imħabba. U f'kollox irid iżib l-imħabba. Però mħabba Alla ta' mhux imħabba tad-dinja tax-xenxilli u tat-textix u tal-żejżejż, taż-żejża, taż-żejjil, skużawni dak li dej. Issa tifmu li ħażin. Skużawni. Insomma. Taż-żiżi. Ma tantx kelma li nużata spiss, ma insomma. Taż-żiżi ġifi taż-żejjil. Għax hemm ħafna simili. Insomma, kull men fin-nofs naqra vowel fin-nofs, naqra. Insomma, issa, iqaf immaġina, stop it in Jesus' name. Isma jak taqilbuha bil-Ingliż, tinstema naqra ħarxa bil-Malti vera, insomma, entom fimtuni xi ngħidilkom tajjeb, kulħadd fehmni. Ġifieri, le l-imħabba jiena nemmen li rridu nimxu bil-imħabba, mela le. Imma eżiż aħwa meta inti tinħeles li jiena ġast nurik li jiena nħobbok hekk biss, all right, nħobbok u dak huwa d-dmir tiegħi u dover tiegħi.
imma il-verità li teħlisni. Mejna sa 23 sena kont parti minn reliġjon li Alla jħobbni smajta. Kemm inkom smajtu kont? Imma l-verità ma kien iġġiet mogħtija lili kif għandha tiġi moddija, allura kont għadni f'bondage. Amen? Kont għadni maħkum. Hallelujah. Thank you, Lord. Mela, kif nonoraw il-Alla fi żwieġ? Aħwa, stejjer bħal il-mara u r-raġel u n-neputija fis-sodda bejnietom. Stejjer bej Kristjani jissemmew daw ta'. U mhux qed jitkellem neputija ta' xi sentej ta' adulta. Jew l-arusa tat-tifel torqod bej il-mara u r-raġel. Kristjani suppost. Le daw Kristjani dew jħobbu l-Alla, tant iħobbu xi. You don't know the scandals that I hear about. If you're following Jesus, make sure you keep your eyes on Jesus. Then. Because many will fall before Jesus comes. Jekk veru tissegwi l-Ġesu Kristu żomm għajnek fuq Ġesu ta'. Għax qabli dak li hemm taħdejk m'intix ħadaraħ il-ġenna miegħek ta'. U dak taħdejk li qed iħares lejk qabli mhux ħajara lilek il-ġenna miegħu jew magħha. Għodu attenti. Għax daw l-affarijiet mhux biss huma d-dnub, imma daw l-affarijiet jiddiżonaraw il-Vanġelu. Daw l-affarijiet jiddiżonaraw l-Alla, jiddiżonaraw il-Knisja. Għodu attenti ħafna. Għalhekk meta jkollok xi ħaġa x'tixtieq tiċċara milli toqgħod tisma' l-ħadd ieħor jitkellem fuq il-pastor, mhux aħar titkellem mal-pastor. Għax ħadd ieħor beża' affarijiet fuq il-pastor, imma inti għadek ma tafx jaf il-pastor. Imma l-pastor jixtieq jara nies irrestawrati. Ma tantx naqta l-kundanna malajr. Ħafna lili jgħidu li pastor, kemm ħaddum tiddilja magħha, jew ħadd iddilja miegħu, ħadd iddilja magħha. Jridu nagħtuhom ċans għall-indiema. Nagħtuhom ċans jindmu. U kun hemm ħafna li jindmu, ringrazzja Alla, jkun hemm ħafna jindmu. Kun hemm ħafna li żvijaw u jerġgħu lura u nilqawhom fi ħdana fi Kristu. Għax nemmnu li Alla tana ministeru tar-rikonċiljazzjoni. Għod attent, aħbi, għod attent. Għax ħafna mill-Kristjani li kieku joħorġu affarijiet fil-beraħ li pastors ikunu jafu, il-Knisja ma tibqalix iktar minn 10% jekk. Mela żomm għajnek fuq il-mulej. Iċċekkja lilek innifsek. Ara kinti ċed tonoraħ il-Alla biklimek, bl-aġir tiegħek, bl-attitudni tiegħek, biflusek, fil-familja tiegħek, ma' martek. Imxi sew ma' martek. Imxi sew ma' żewġek. Ħaqqu jew ħaqqa jistħoq ilha jew ma jistħoq ilux. Dak li tagħmlu l-ewwel m'għandek tagħmlu għall-mulej. Għamlu għall-mulej. Għamlu għall-mulej. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Amen. Dejjem ikun infaħħar. Żwieġ kif iż-żwieġ irid jiġi onorat, il-familja trid tiġi onorata. Morru fil-ktieb ta' Salmi 15.
Salmi 15. Mux l-ewwel darba li smajt li tiġi xi mara tgħidli ir-raġel tiegħi qalli għaliex ma ndaħlux il-ħabiba tiegħek id-dar tagħna torqod magħna. Jew girlfriend u boyfriend li jgħidu li huma Kristjani u jgħidli tiġi tgħidli waħda il-boyfriend qalli ejja nġibu lil oħtok fis-sodda magħna. Because we're Christians, we just believe in generous love. Let's give everyone love. Can I ask, important ġibna il-biza tal-lum fuqek? Li kieku inti tmut illum inti żgur salvat. Żgur salvat. Li kieku inti taqaflek qalbek waqt li inti għandek fik nota biex tattakka lill-pastor qed tagħmel nota jew qed tagħmel xi video biex tattakka l-pastor bih. U qalbek taqaflek f'nofs tgħidli x'ħad tgħidlu l-Alla. X'jiena kieku il-biża tal-Alla jiena tiħakimni. The most, can I teach you something if you want to learn it? If you don't like your pastor, x'inti tagħmel tiġi tisma' l-pastor? Jekk inti ma jogħġbokx ħuk, iqaf għamilha miegħu, mhux toqgħod tgħid kontra Dio. Jekk inti ma taġbokx oħtok, jekk inti ma tistax niżżilha lil oħtok, iqaf ara, mhux toqgħod tattakka, iqaf tgħid. Għax, titta tirendo konta dak li tagħmel. Jesus help your church. Darbora dil-ġimgħa oħt minna għajk li pastor isma' allura għajk li meta jkun hemm profeti folots x'għamlu. Isma' ngħidlek, il-profeti folots jeżistu. Imma tafx ninduna fuq il-Facebook jew fuq l-internet. Meta jattakkaw profeti folots, ma jkunu profeti folots xejn. Kull ma jkunu nies li ma jaqblux magħhom f'ċertu dottrina, allura mal-ewwel jittimbrawhom da profeta fals. Sewa. U speċjalment fejn jidħol il-flus iktar u iktar u bada x'jekk jara għandu xi aeroplan, jew għandu xi dar sabiħa, jew għandu xi karozza sabiħa dan profeta fals. Qalbi, jekk inti taf tarbel bl-iskrittura kif tarbel profeta fals, m'għandux jaqsam xejn ma dak li tagħmel. Profeta fals ma jipritkax li Kristu Ġesu Kristu l-mulej li huwa l-unika triq tas-salvazzjoni u fil-ministru tiegħu jkollu miljuni ta' nies li Kristu dak mhux profeta fals. Issa forsi jkollu ċorġu talib li jien ma taqbilx miegħu. Ma mhux profeta fals qatt ma jolli l-Kristu. Profeta fals dejjem jolli l-ġaħat ieħor ħlief għall-Alla. Jew lil nifsu jew nies oħra. Iva hemm nies li ma naqbilx magħhom jiena fuq YouTube, isu mhux ovvja. Imma jiena min jien biex nittakku. Mhux ovvja. Imma qod attent il-min issejjaħ profeta fals, għax jista' jkun li inti l-fals. Jew għalliem fals. Infatti jekk intom tidu tarawha fuq il-YouTube jien għandi messaġġ kif taraf bejn profeta ġenwin u profeta fals. Morru waraw, jew fil-każ nagħmlulkom, tew kemm inkom ġilu rajtuh. Huwa messaġġ dettaljat sabiħ ħafna. Kif taraf minn profeta ġenwin u profeta fals. Imma ħafna min nies fl-esperjenza tiegħi li jqogħdu jgħidu da profeta fals, jew di ma jkunu profeta fals xejn, sempliċement ma jaqblux ma' dottrina ċertu dottrina magħhom. Ġifieri qgħod attent il-min tajjar profeta fals, għax jekk ma jkunx fals, x'ħad tgħidlu l-Alla, Eżer. Infatti, thank you, Sister. You're a good voice for the Holy Ghost right now. Pawlu qal, hemm nies li tiġandu l-Kristu li mhux kollha tiġandu ħanamilha simplifikata. Dak kollu li qed jagħmlu ma naqbilx kollox magħhom. Ma tafx qal Pawlu mhux l-aqwa li tiġandu l-Kristu. Hekk jgħid, Pawlu hekk jgħid.
Maġ, ora dak qed jiġi ħaġa li għana barra dak profeta fals. Profeta fals ma jxandax il-Kristu. Amen. Kemm minn komment tifmu xi ħaġa lejla, tifmu xi ħaġa? Ġifieri qgħod attent il-min tajjar profeta fals. Amen, halleluja. Do have nothing to do with these people. Don't touch that. Għax int ħajkollok tagħti rendi kontu jkollok sem fil-kundanna. Amen? Hallelujah. Thank you, Lord. Mela. Salmi 15. Kull ma fih vers 5 versi. Għaliex ħanaqra Salmi 15, kapitlu 5 u anka kapitlu 15 anka Salm 101 ħanaqralkom. Għax dan is-salm jitkellem, ħanaqraħulkom bil-Malti, ma nafx hekk ħajkomunika bl-istess qawwa kif huwa bl-Ingliż, ħanaqraħulkom. Għax jiena ġeneralment il-punti nagħmelhom bl-Ingliż hawnhekk imbagħad nagħmlulkom translation. Imma mulej għati widen għal klimi. Għati każ tat-teddid tat-tnejjid tiegħi. Isma' l-ajjat tat-talb tiegħi kapitlu 5, Salmi. Skużani, għandkom raġun. Għax kelli 5 wkoll f'moħħi, skużani, neħħejt l-Uljan, ma ħamur bl-Ingliż, ħanaqrilkom xejn bl-Ingliż, għax bl-Ingliż Salm 15, u ħanaqralkom minn The Passion Translation. Kemm għamkom ġuli qrajtu The Passion Translation? Vera sabiħa qrawha. Minn vers 1. Lord, who dares dwell with you? Minu dak li jammar fi miegħek? Mela, mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jammar, mhux min iżur. We are not called to visit the house of God. We are called to dwell in the house of God. Amen. Don't say, Lord, visit us, visit us. Nafx kultant forsi jekk kellx darbetta ma' mel sacrileġġ. But God doesn't want to visit you. He wants to occupy your life. Alla ma jridx iżurek, Alla jrid jokkupalek ħajtek. Amen. Hallelujah. Lord, who dares to dwell with you? Who presumes the privilege of being close to you? Min joqgħod fuq il-għolja mqazza tiegħek? Min jgħix bl-aħtija u jagħmel it-tajjeb? Min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu. Ħanilkom ħaġa ċara aħwa. Meta qed inkellimkom hekk, jiena mhux qed inqasqas. Inqasqas kieku ngħidilkom isma' so and so dik jew dak jista' jkun li nkun għandi inqasqas hekk. Ma meta jiena bħal fil-pożizzjoni ta' pastor qed ngħid ċertu fajt, inkun qed nagħmel xogħli li nwissi l-poplu tal-Alla. Dak mhux qasqis. Biex jekk tisimgħu xi paroli jgħidilkom basta jgħid ma jqasqas, u mbagħad fuq il-poplu jqasqas. Jiena mhux qed inqasqas. Jiena qed iwissi l-poplu tal-Alla. Dak huwa xogħli. Hallelujah. Thank you, Lord. Mela, Lord, who dares to dwell with you? Min jammar fil-prezenza tiegħek? Min jammar fl-olja tiegħek, bolej? Min jammar fl-olja qazza tiegħek? Min jgħix bl-aħtija u jagħmel it-tajjeb? Min living next to you in your shining place of glory? Who are those who daily dwell in the life of the Holy Spirit? Who are those who daily dwell in the life of the Holy Spirit? Ħani ħaġa, jekk inti verament tgħix kontinwament fil-preżenza tal-Ispiritu Santu tista' tidneb. No way. No way. They are passionate. The Passion Translation di jisimha. Verse 2. They are passionate and wholehearted, always sincere and always speaking the truth. For their hearts are trustworthy. Min jgħix bl-aħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu u ma jagħmilx deni lil-ġaru. U ma jajjarx lill-għajru. Ħankomplu. Min ma jismax lil-bnedmin, lil-bniedem ħażin. Min jweġġaħ lil dawk jiġifieri li jonora, lil dak li jġib onur, lil dawk li jibżaw mill-mulej.
min iwijat u jżomm kelmtu. Kulħadd jgħidha min iwijat u jżomm kelmtu. X'għandha x'taqsam di mal-familja pasa, x'għandha x'taqsam di mal-koppja. Meta inti iżżewwiġt ma' martek u żewġek, inti għamilt wedit. Għamilt patt. Dak il-patt ġifieri aħna għandna xi wedit, promises, u jien ħanonora dan il-patt billi nżomm il-kelma tiegħi. Dawk huma n-nies li jagħmlu fil-preżenza tal-Mulej għax jgħidu kelma u jżommuha. Taf kemm ikissru promises Kristjani? Taf kemm ikissru weddiet li ħafna Kristjani jagħmlu lil Alla nnifsu? Titnejdlek fid-dar tal-Mulej ħafna jittrattaw lil boss tax-xogħol b'unur u b'rispett ħafna iktar milli jirrispettaw u juru unur lil pastor. Kemm il-darba diġra li anka f'din id-dar ta' River of Love xi ħadd ikollu ministeru u f'ħakka tajn da' sek. Jgħid jiena waqft. Thank you ta'. Napprezza l-unur u r-rispett li inti urejt. Li kieku inti jiena kont il-boss tiegħek inti dak kont tagħmlu. Jew kont tagħtih in-notice ta' xahar, ġimagħtej, tliet ġimgħat, għax taf li inti hemm ċertu liġijiet għandek kuntratt. Imma li aħna fid-dar tal-Mulej, aħna kulħadd liberu jagħmel li jrid, għax hekk iridu ċertu nies il-Knisja hekk iridu, kulħadd jagħmel li jrid. Kif aħna nistgħu nattiraw il-glorja tal-Alla meta għandna fid-dar tal-Alla nies għala bibhom xi jaħsbu Alla. Meta inti tajt commitment biex tkanta, meta inti tajt commitment biex iddoq il-mużika, meta inti tajt il-commitment li toqgħod mal-kamera, meta inti tajt commitment li toqgħod ma' dak l-audio, meta inti għamilt commitment lill-Alla l-ewwel u mbagħad il-pass tariva. Jew il-aħwa tiegħek fil-Knisja, meta inti għamilt commitment tkun għaxer. U eċċezzjonijiet ta' mart, accidents, urġenti, kulħadd jifhimhom. Li tgħidli pastor għandi t-tifel ma jiflaħx ħajkollu noqgħod, kulħadd jifhimha. Imma meta int għandek affarijiet u xi ħadd ikollu responsabbiltajiet f'idejh li jistgħu pereżempju jaffettwaw b'mod serju l-Ministeru. U f'ħakkatajn ċupum tlaqt jien. Kif qed tonora lill-Alla tiegħek? Li kieku kien il-boss tax-xogħol tiegħek, hekk kont titratah. Inti taħseb li m'intix qed tidleb meta tagħmel hekk. Inti tajt commitment lill-Alla meta ġejt River of Love. Tajt commitment li inti ħatgħix għal Kristu. Tajt commitment li inti tagħmel x'tagħmel ħatamlu l-ewwel għal Alla. Tajt commitment li inti ħatamel ix-xogħol għall-Ministeru għax Alla jrid li kulħadd minna xi ħadd jagħmel xi ħaġa fid-dar tal-Mulej. Imma għax ħuk forsi jagħmel xi ħaġa u lilek ma ġbitekx, ħadd għalik u tlaqt. Jew ħadd għalik u waqaf minn dak ix-xogħol. U lili millum għal-għada pereżempju rrid insib xi ħadd jew ħsieb jiena fid-dawl, xi ħadd jew ħsieb il-kameras. Allura Gordon ġom manxew dak ma jimpurtax. Dak mhux il-ħmar tal-Mulej għadhi ma lettra ta' bal-aħmar. Però laqqas il-bestja l-ħmar ma jitretti għadew xi kultant. These things dishonor God. Daw l-affarijiet jiddizonaraw lill-Alla. Umbagħad ngħidu li aħna nħobbu lill-Alla. Naf ta' nirringrazzja l-Alla ħalli għamilkom nota sabiħa. Aw ħafna li grazzi Mulej li għamlu sagrifiċi kbar li qatt ma rikonoxxuti. Imma inti għalfejn tfittex ir-rikonoxxenza jekk inti vera tagħmlu għal Alla. Il-fatt li qed tfittex ir-rikonoxxenza għandu mal-ewwel jindikalek verament għal min qed tagħmlu dak ix-xogħol. Issa jekk xi ħadd jgħidlek thank you, God bless you, proset, għidlu thank you, napprezza. U jekk ma jgħidlek ħadd xejn, Lord, thank you that I can serve you. Grazzi li jiena nista' nkun parteċipi u ngħin il-Knisja tiegħek biex insaħħaħ il-poplu tiegħek. Aħwa, ħankomplu naqraw.
Qod attent li meta inti qed tiġi il-fellowship ma tiġix biex tiġi rikonoxxut. Taf ġili jgħiduli għax ħadd ma qal li thank you, għax ma japprezzawx ix-xogħol għamilt. Ħansaqsikom, kemm tapprezzaw intom tapprezzaw ix-xogħol li nagħmel jien ħolli dejkom. U kif orejtuha li tapprezzawha? Kif orejtuha? Kif? Kemm minnkom itħabattu biex jgħidu thank you pastor, kemm apprezzaj, jew kella ħaw pastor għandi €1,000,000 ħu da gift. Kemm apprezzajtu? Ara ma tmux taħseb li qed ngħidilkom hekk biex intom tatuni penny. Qed ngħidu da għax kulħadd jieħu pjaċir jirċievi li apprezzament. Ma meta niġi biex nagħtih ninsa. Imma peress li Pastor Gordon u nies bħal Pastor Gordon għax minix uniku da. Għaraft li jiena dak li nagħmel irid nagħmlu vera għal għax jekk hawnhekk ikunx mifquh bin-nies jew ikunx hawn biss għaxar minn nies. L-istess messaġġ irid niddeliverjah daqs kieku qed nagħmlu biss għal Alla. U nagħmlu b'eċċellenza ħalli Alla jkun pleased għax darba jiena u inti rridu ndru qudiemu. U jekk inkun onorajtu taf x'ħajjgħidlek? Well done, my good and faithful servant. Imma taf xejlek Alla jekk inti fittixxi nirrikonoxxenza u li inti tiġi onorat u tiġi apprezzat. Jgħidlek inti l-premju tiġi ħadtu. Ħantikom twissija ta' mħabba. Meta tirċievi xi apprezzament finanzjarju mill-Knisja ta' xi xogħol li inti tkun għamilt, number 1, qatt tieħdu bħala paga. Anke jekk inti tieħu xi ċekk u tgħidilha paga. Għax hekk verament qatt tagħmlu għal Alla, qatt ma tista' titħallas. Ejna mlu għot intik xi, pereżempju naf, ikun hawn xi ħadd hawnhekk u tant jagħmel xogħol tajjeb u prezzjuż li mingħajru ma nistgħux jew mingħajr ma nistgħux ngħaddu u ngħidlek ħantik €1,000 fil-ġimgħa paga. Tgħid l-istra passer, wow, that's a lot of money. Is it? Mela inti x-xogħol tiegħek qed tagħmlu għal Alla, Alla qallek huwa bla limitu x-xogħol li tagħmelu. Imma inti limitajtu għamiltu u tajtu teg €1,000. Issa ħażarkom moħħkom biex ħadd ma jaħrab u jteħħi għattak f'qalbu. Ħadd ma jieħu €1,000 fil-ġimgħa. Imma il-kunċett hu jekk jiena ngħid li napprezza l-Alla u napprezza x-xogħol tal-Alla, kemm? Kif? Fejna li nuri vera napprezza? Ix-xogħol tal-Alla ma jista' jitħallas qatt. Jista' jiġi onorat, mhux jimħallas, għax jekk inti qed tieħu xi ħlas jew xi rikompens jew xi donation jew xi għajnuna ta' xi ħaġa li tagħmel hawn, ingrazzja l-Alla u għidlu mulej dan xorta għalik u li kieku nieqaf li tħallas nagħmlu l-istess. Anzi kieku nkun jien ħajra isma' jiena meta jiena bdejt il-Ministeru ma kontx nieħu penny. Għal snin twal ma konx nuħu penny. X'għamilt inqas jew iktar? L-istess. Mela l-flus għandhom ibidlulek il-performance tiegħek kif taħdem għall-mulej. Jekk il-flus ibidlulek il-performance tiegħek għall-mulej, qalbek mhijiex tal-mulej. Żgur. %100 qalbi. 100%. Fejn hemm il-flus u fejn hemm lill-poplu dak li jkun li jista' jiġi rikompensat jew mejjun, praise God, why not? Le, praise God. Il-Bibja tgħidlek jekk inti jekk aħna nistgħu nonoraw, kun ngħinuk why not, jekk inti tagħmel xi ħaġa sew. Imma tiġix tgħidli qiegħed titħallas, għax jekk titħallas mela inti, mhux vera għall-mulej. Mela ħlasijek ħadd tkun ħadtu. Għasek, kuddu żunajt il-Alla u inti qatt diġi onorat għall-minuta xogħol li tkun qatt għamilt fis-sandla. Qed tifhmu aħwa? Kemm għandna x'nikbru fl-unur? Lil min tonora x'tagħmel? Tagħtih valur għoli. U l-valur għoli mhux fil-kli. X'qalhom Ġesu, kapitlu 6, vers 4.
jew bil-kontra, kapitlu 4. Issa ngħidilkom eżatt fejn hi. Fejn Ġesu qalilkom, intom il-Fariżej qallhom intom tonorawni bil-fom biss. Ma qalbkom hija l-bogħod minni. Għaw min jgħid ħafna Kristjanijiet, oh yeah, I honor God, I honor God. X'jagħmel il-passer jieħu paga? Le. Għas kikun hu mel fil-ġimgħa, u minu tal-pastor, irrelevanti jekk għandu 1000 ruħ, 100 ruħ, 50 ruħ, 1000. Xi ħadd fil-medja jieħu xi ħaġa, xi ħadd fil-medjakni jieħu xi ħaġa. Ifraħ. Inti ma tgħidx li tonora lil Alla. Għadna ma qrajna xejn, taf li l-Iskrittura tgħidlek li mela xogħol min jagħmel xogħol mela jiġi onorat, mela. U l-Knisja li taraf dat il-verità tiġi mbirka. Hija l-verità. Hija mbirka. Kemm intom silenzjuż jew? Dak għax qed tomodu sew? Jew qed torqdu? Jew qed tirreflettu? Alla biss jaf verament huwa tiegħu aħwa. Però ma nistax ngħidlek int m'intix tiegħu, x'inha qalbek ma nafix. Imma xi kultant tista' tini ħjiel tajjeb jekk nisimek titkellem. Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Mela jekk nisimek titkellem, qed turini ħafna ċar x'hemm f'qalbek. Titħallas. Tħallas. And you fulfilled what the Bible says. Your heart is far from God. Taf x'għandi għabdid ngħid bħalissa? Help us, Lord. I thought we had arrived somewhere. Min għalija wasalna x'imkien. Qed inħallat illum bejn il-Knisja u d-dar tal-miżewġin. Għandkom skrittura li verament nixtieq naqsama magħkom. Morru fil-tip tal-Proverbi. Halleluja. Fil-tip tal-Proverbi 24 Proverbs. Minuta da. Mor viktib ta' Proverbs 3. Kon ispiċċa bdi. Għaxek jowek sarna għahin issa. Pero naħseb tajtkom ħafna xtomodu l-lejla. Ħankomplu jitkellmu fuq l-unur fil-familja. Jekk għalla jrid, jekk imulej, ovvjament ma jbiddilx il-messaġġ. Proverbs chapter 3. Ħanaqrakom 27 u 28 bil-Malti. Pero fl-opinjoni tiegħi 27 u 28 għalkemm jikkomunikaw mhux bl-istess qawwa li issa naqraħilkom bl-Ingliż. Tgħidek kara, min ħaqqu l-ġid tiġħadulux. Meta dan tista' tagħmlu, meta inti tista' tagħmlu, għamlu. Meta dan tista' tagħmlu inti li qed f'pożizzjoni li tagħmel il-ġid li xi ħadd tagħmlu. Amen? Għamlu. Halleluja. Tgħidx lil-lajrek mur u erġejja nagħti kada. Meta għandek imnejn tagħti issa. Isimgħuha bl-Ingliż. Di għaliex ħanejda. Isimgħuha bl-Ingliż kemm sabiħa l-Iskrittura. Verse 27. Ħanqaralkom bin-New King James l-ewwel isimgħuha sewwa, mbagħad bil-The Passion Translation. Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in the power of your hand to do so. Do not say to your neighbor, go,
come back and tomorrow I will give it. When you have it with you. Mela. Isima wessa bid-passion transaction xidaj. Why would you withhold payment on your debt when you have the ability to pay it? Ġifiri, għalfejn inti lil min għandek it-tieħ, jew tixtieq tagħti xi ħaġa. Għaliex ma taqbadx tielu la tista' tagħtilu? Di ħanejlek għaliex ngħidha, qed ngħidha. Ħa naqra l-komplement u ngħidilkom għaliex qed insemmi di. When your friend comes to ask you for a favor, why would you say, perhaps tomorrow when you have the money right there in your pocket, help him today? Għaliex qed ngħidha di? Għax anka f'bosta Kristjani fis-Saltna, anka biex jiġu biex iħallsu, jipprokrastjenu. U dak huwa diżunur qudiem il-mulej. Ħanibdew mill-basic. X'inhu l-basic fis-salta tal-finanzi? Il-basic. Come on, il-basic fis-salta tal-finanzi x'inhi? Deċma. Mela l-ewwel fil-kont finanzjarju tiegħi li min l-ewwel għandi nuħu sib. Talla, id-dar talla. Mela l-ewwel deċma lill-mulej. Mela, grazzi Ġesu kollha kemm inkom tagħmlu għadik. Imma issa, meta jiġi l-kont għad-dawl, meta jiġi l-kont għall-ilma, jew xtrajt xi ħaġa minn għand ħanut wetlu issa nħallsek. Sewwa, jew xi ħadd tak servizz. Pereżempju, ħabib tiegħi għalli avukat. Għalli hemm xi ħadd jiġi l-fellowship tiegħek ta'. Għalli da, għalli ilu biex jagħtini naqra 40 euro, xhur. Għalli meta ġie, għalli ħammur iġib il-flus. Ħammur niġbidhom il-bank. Naħseb għadu għati uħraġhom send, one cent. U naħseb l-ewwel ħaxida wara mixja madwar Malta u għadu ħajasa. Għaddew 5 xhur. U taf x'inhi l-għar li għallina Kristo nemmur river of love. Because that's dishonorable. Dishonorable. Meta tidajtina Kristjan u li l-ħadd ieħor titħalli jiġri warajk biex iħallsek, itħallsu dak li huwa għamillek servizz tiegħu. Issa jekk inti verament vera broke, tgħidlu isma' ħija ħanilek sister. Skużani bħalissa broke, bis-serja tgħidlek m'għandix għall-loqma ħobs. Tieni ċans, għandi xi ħaġa dieħla u żgur intilek ħalli fidja ta' raġel ħantilek. Dik tifhimha, kellimha, komunika magħha jew ma dak iku. Ma mhux tgħidlu ħanħallsek u l-amal tiegħek tibqa' titmejjel bih. U mbagħad jaf li int Kristjan, tgħidlu praise the Lord, God bless you bro. U x'qed tgħid il-kelma? Jekk inti għandek tagħti, mur aqbad u tija. Sek m'għandekx. Għajdilhom isma' bħalissa m'għandix, imma ħanwedek la jkoll inti jomlu. Għakollhom. Mux diżunur daw. Daw aħna nistalla ta'. Aħna nistalla. Jekk inti għamilt li servizz, tidnejlek kifina jiena, ħan niftaħ ħana qabija, importanti ħana qabija. Jekk wara toqgħod tajjarni, no problem. Però jiena l-oppost. Jien niġri warak ngħidlek x'għandintik. Għax tanti dejjaqni d-dejn. No bodu nabborriħ, jekk inkun naf li għandi nagħti xi ħadd idejjaqni. Jien l-oppost, jiena niġi ngħidlek isma' għajli x'għandintik u pereżempju għax jaf dawn u mbagħad tħallasni. Le qalbi ħanħasek issa ma rridx noqgħod nħallsek imbagħad ħanħasek issa għandintik. Jien hekk. Issa, jekk xi ħadd qallek imbagħad ħallasni, kun raġel umur ħallsu vera mhux ħallek jiġri warajk. Dak huwa prinċipju Kristjan. Huwa prinċipju li jonora lil Alla. Meta inti kellimt xi ħadd fuq Kristu u qed tħallih jiġri warajk biex tħallsu. Jew tħallasu. Aħwa. Naħseb il-lejla tmurru nagħmlu kontijiet. Sewwa, jekk inti raġel tuħu ħsieb il-finanzi tal-familja, il-paga li għandek tagħti lil martek, tiela m'hemm bżonn tgħidlek meta ħaddin il-paga. Meta ħaddin il-paga. Kun int raġel aqbad u tija. Jew jekk il-mara tagħmel il-xogħol. Lord, you've got quite a few years before you come. Ġili għaddilkom ir-raskom intom dal-affarijiet. Holiness
Holiness l-ewwel x'kont qed ngħidilkom, m'għandux għasam għax ma narax pornografija biss ta' jew għax ma oħra. Ma jekk jiena dan nagħmel da kollu, dan mhux kollu kontra holiness. Do you think this is holiness? Meta jiena ngħid li ta' Kristu u għandu rixma ta' dejn ma' nies. That is holiness. Naf li hemm dejn li jitħallas. Forsi hawn min jien naf, pereżempju, riċenti jiena kelli dejn fuq karozza u kod inħallas li naqra fix-xahar. Ingrazzja Alla issa ġiet imħallsa. Ringrazzja lil Mulej minn qalbi. Halleluja, xi dejjaqni ħafna. Sewa, imma kon dik tifhimha, ma l-mela tħallas naqra. Imma qed nitkellem bej aħwa. Mhux ma' bank jekk ma tħallas jiġi joħodlok kollox, ħallsu bil-fors. Ejja nkunu poplu ta' onur. Ejja nkunu ngħidu jekk ngħidu aħna jana nara l-Alla, uri kif tura ta' nara l-Alla. Jekk tiżbalja jew żbaljajt ngħidlek join the club, kollha żbaljajna, imissa l-Mulej tikellimna. Qed ikellimna l-Mulej. Amen aħwa. Qed toħdu pjaċir b'dan it-tagħlim. Halleluja. Halleluja. Kemm għandna x'nitalmu aħwa? Kemm għandna x'nitqazzu? Kemm għandna x'nitqazzu? Fejn nitqazzu? Dan huwa il-kelma tal-Alla x'qed tagħmlek qed tqazzek. Amen, qed li qed tippreparani u twarrabni għal Kristu. Biex il-Mulej, hey Lord, I didn't watch pornography ta' żgur m'għandek tgħidx kemm iddejjin ma' nies. U ġibt li diżunur lill-ismi. Waqt qed tgħidilhom li inti Kristjan u tmur bla. Hey Lord, jiena ma qtilt il-ħadd, anzi ħallas il-konti jiddejjem. Żgur, imma ħin kollu tattakka lil ħutek fuq il-Facebook. Holiness. The whole package. X'inhi holiness? Li nkun verament maqtuħ għal-Mulej u l-istandard tiegħi mhux tal-Knisja jew ta' xi denominazzjoni. L-istandard huwa Kristu. Kieku x'jagħmel Kristu f'din is-sitwazzjoni? X'jagħmel kieku Kristu? Kieku Kristu ħajoqgħod jagħmel il-valenu kontra l-aħwa. Kieku Kristu ħajoqgħod jipprova jkisser il-knies. Kieku Kristu, Ġesu x'qal meta kien hemm it-taxxa? Qalu Pietru, mur qbad. Ħallashom it-taxxa u it-taxxa tat-tempju, ħalli ma jkollhom xejdu kontra dana. Kulħadd jgħid wara jgħidlu Mulej, għaddes il-Knisja tiegħek u għallima tonorak. Ħares il-dak taħdejk, għidu dak kollu li qal il-pastor u għalik. Ejja nitolbu aħwa. Ejja nitolbu għażiż. Halleluja. Anke jekk inti għamilt weda mal-Mulej, jekk inti għamilt pledge mal-Mulej. Per eżempju, jien għamilt pledge mal-Mulej dal-weekend. Meta ġbarna l-offerta. Tija issa dik. Għamilt pledge. Tija. Żomm il-kelma tiegħek. Raġel Talla li jgħix fil-preżenta Talla jekk jagħmel weda jżomma. Amen? Tidnamilkom iktar nervużi? Meta ma kellix biex nagħmel dat id-deċ ma jiena, il-moment li daħħalt il-pagga ta' wara, tajt ta' dak in-nar u ta' qabel. Dak tfisser tgħix ħajja ta' onur. Dak tfisser. Issa inti tgħidli imma dak kollu blaf. Dak mhux għalik qed nagħmel, dak inti dak għalfejn tkun taf xejn minnu. Dawn huma lezzjonijiet kif li għallimni ngħix ħajja onorabbli quddiem Alla li jara kollox. Amen? Simple as that. Jiena ħadd ma naf minnkom min tagħti 1 euro, 100 euro, 1000 euro u jew aktar. Ħadd ma naf. Għax ma narahom dawk l-affarijiet. Imma Alla jaf. Alla kollox jaf. U kollox qed jiġi miktub. Amen aħwa. Però hemm il-ħniena tal-Alla.
Mhux biex tiġi abbużata, ma biex tiġi utilizzata. Biex meta l-mulej jġibek inse u jgħidlek uj, check this area, grazzi mulej, qed tallimni. Qed tippreparani għal dak il-jum li rid nidher quddiemek bla teba u bla tekmix. Amen? Ejn nitolbu. Kulħadd ibaxxi rasu jitlob miegħi. Abba Missier. Praise and worship team, you may come please. Abba Missier. Numilja ruħi qudiemek. Il-pastor għala mill-bidu. Da kollu li ħajjejt ħajkun għalija. Għal kollha kemm aħna. Kull wieħed minna mulej. U nut li naħseb f'ħadd ieħor li forsi dan il-kliem jgħid jott għal dak jew għal dik, dal-kliem jott għalija mulej. Nitolbok u numilja ruħi quddiemek. Fejn jiena żbalja mulej. Fej qalbi ma baqgħet sewwa u pura quddiemek. Ġesu. Aħfilli. Inti ġej għall-arusa qaddisa bla teba u bla tikmix. Numilja ruħi mulej. Mod sinċir nitolbok. Fejn jien żbaljajt. Fejn jien dnibt kontra tiegħek. Fejn jiena ma ġibtx ġieħ lill-ismek bl-attitudni tiegħi, bl-ġir tiegħi, bil-ħsieb tiegħi. Urini jint mulej. Mulej qaddis fil-jum li jiena nidher quddiemek. Minti ħatkellimni fuq ħadd iktar, ħlif fuq innifsi. Għalhekk jiena rid infittex li nagħmel dak li huwa sew quddiemek mulej. Għax jiena responsabbli tal-aġir tiegħi, tal-kliem tiegħi, tad-deċiżjoni tiegħi. Fejn jiena dnibt kontra tiegħek mulej, jew jekk jiena dnibt kontra brother ieħor jew oħt oħra, mulej fil-ħnina tiegħek nitolbok aħfilli ma mhux biss. Għatini bil-grazzja tiegħek il-kapaċità li nindem verament minn qalbi. Għatini il-kapaċità li nindem mulej. Mhux għax xirit il-bniedem. Mhux biex nidher f'għajnejn il-bniedem. Imma li naf li nidher quddiemek għax xejn ma moħbi quddiemek mulej. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Ġesu. Inti jistħoqlok l-aħjar. Inti jistħoqlok arusa qaddisa. Arusa glorjusa. Arusa li taf tagħtik ġieħ u timxi fl-unur. Mulej inti dal-waġġi u ħati miegħek il-dawk li huma l-fdal, ir-remnant, dawk li vera tistennewk u li huma jgħixu mimlija biż-żejt qaddis tiegħek tal-Ispiritu Santu. Għamelin inkun wieħed minnhom. U fejn nista' l-Ispiritu ta' grazzja u ħnina u mħabba b'għejni biex dawk li ġarfu, dawk li tbedu, li ġbidhom mulej ħajjerġgħu qumu fuq saqajhom. Ġesu inti tħobb il-Knisja tiegħek. U fejn tweġġa' l-Knisja tiegħek tweġġa' int. Għamel minni mulej strument tal-paċi tiegħek. Fejn hemm il-mibeda ħanġib l-mħabba. Fejn hemm il-firda ħanġib il-għada. Fejn hemm id-diżunur ħanġib l-nur. Ġesu aħdem fija issa stess. Spiritu qaddis, Spiritu tal-Alla. Hu over ħsibieti. La tħallinix nemmen il-gideb tal-għadu. Jekk jiena ġejt offendut f'xi erja mulej. Ma ħallejtx lilek mulej turini ċar. Jekk x'imkien l-għadu dallam li moħħi. Mulej kisser dak kollu f'isem Ġesu Kristu. Kisser mulej. Perbess għaddem glorjuż tal-ħaruf tal-Ġesu. Aħsilni u purifikani mulej.
Abba Messier, grazzi tal-kelma għaddisa tiegħek. Inti li inti mħabba il-grazzja tiegħek u ħnina tiegħek. Allimni mulej nirrifletti l-imħabba tiegħek. Dan qed nitolbok minn qalbi llum. La tħallinix nitlaq minn dan il-post l-istess. U la tħallinix wara dal-messaġġ nibqa' l-istess mulej. Fissem Ġesu ta' Nazzare. Halleluja. Ringrazzaw mulej. Thank you, Jesus. Hallelujah. YouTube, God bless you. Narawkom messaġġ li miss. God bless you, YouTube viewers.